Dan il-programm ser jiġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd. Insellmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva. Il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Illejla sirin naraw l-iskeda li l-Kamra Sportiva tħejja l bejn il-lejla 19 ta' April u l-ħamis 25 ta' April li ġej. Illejla fit-8 jkollna xandira rrekordjata tal-programm Mix Zone fejn ser naraw ir-reazzjonijiet ta' tnejn mill-erba' konfronti li kellna mill-UEFA Europa League tal-bieraħ filgħaxija. Jiftaħ Julian Grixti bil-kummenti għall-Atalanta kontra Liverpool FC u jagħlqu Karl Parnis u Joseph Magri bir-reazzjoni rispettiva tagħhom għall-logħba Roma kontra Milan. Il-ħadd filgħodu għall-ħabta tal-11:15 l-editur Antonello Abela ser jirreaġixxi għall Grand Prix taċ-Ċina tal-Formula 1 li ser ikun għadu kemm intemm ftit tal-ħin qabel. Dan il-programm ser joħroġ f'xandira diretta. Filgħaxija mbagħad Mix Zone jirritorna bir-reazzjoni ta' tliet logħbiet: Cagliari kontra Juventus mis-Serje A ma' Mark Xkembri, Wolverhampton Wanderers kontra Arsenal mill-Premier League ma' Karl Xkembri u Manchester City kontra Chelsea, is-semifinali tal-FA Cup ma' Karim El Braxi. It-tnejn 22 ta' April fid-9:15 ser ikollna derbi ta' Milano mill-aktar deċiżiv fejn b'rebħa fuq ir-rivali kbar tagħhom li huma l-Milan l-Inter jistgħu jirbħu l-kampjonat. Jekk in-nerazzurri jirbħu l-Iskudetto 2, ir-reazzjoni eventwali tad-derbi mal-editur Antonello Abela u Joseph Magri toħroġ l-għada 3 fit-8 f'xandira rrekordjata. Jekk Inter ma jalqux il-kampjonat fit-tmiem id-derbi della Madonnina, l-editur Antonello Abela u Joseph Magri jagħtu reazzjoni tagħhom għal dan il-konfront ferm mistenni. It-tnejn filgħaxija ftit mumenti wara s-suffara finali f'xandira diretta. Jiġri x'jiġri ġewwa Milano l-unika ċertezza li għandna hija li t-tlieta fit-8 Karl Parnis ser ikun qed jagħti reazzjoni tiegħu għall-logħba Roma kontra Bologna mis-Serje A Taljana f'xandira rrekordjata. L-4 fit-8 Mark Xkembri jingħaqad magħna biex f'xandira rrekordjata jirreaġixxi għat-tieni leg tas-semifinali tal-Koppa Italja bejn Lazio u Juventus. Il-ħamis 25 ta' April fis-7 ikollna xandira rrekordjata tal-programm Mix Zone fejn fiha ser ikollna r-reazzjonijiet ta' żewġ logħbiet mill-Premier League li ser jintlabu f'nofs il-ġimgħa. Dawn huma Manchester United kontra Sheffield United ma' Oliver Scicluna u d-derbi ta' Merseyside bejn Everton u Liverpool FC ma' Julian Grixti. Il-ħamis 25 ta' April fid-9 l-editur Antonello Abela u Roberto De Brincat jirritornaw f'xandira diretta għal programm ieħor mis-sensiela Botta u Risposta. It-tema ta' dan il-programm ser titħabbar fil-ġranet li ġejjin, għalhekk ibqgħu segwu l-paġna tagħna ta' Facebook għal iżjed informazzjoni. Infakrukom fl-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube fejn fih tistgħu issibu sew dan il-programm kif ukoll il-programmi kollha l-oħra tagħna ftit mumenti wara li dawn jintemmu. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa jien Lorjana Brinkat nirringrazzjakom talli segwejtuna u nagħmel appuntament magħkom għall-programm li jmiss. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd.